Ir-rata l-ġdida tat-taxxa kienet introdotta permezz ta' avviż legali ftit jiem biss qabel ma Peter Davies u Philip Saunders bdew jaħdmu mal-AirMalta. L-ispjegazzjoni li tal-Gvern għat tnaqqis fit-taxxa minn 35% għal 15% kienet li l-leġiżlazzjoni ddaħlet fis-seħħ sabiex jiġu attirati persuni ta' kalibru f'karigi għoljin ta' tmexxija. Kemm Peter Davies kif ukoll Philip Saunders it-tnejn ma jgħixux pajjiżna b'mod permanenti. Fil-fatt il-Kap Ezekuttiv tal-AirMalta Peter Davies minn ġimgħa jqatta biss 4 ijiem f'Malta u l-bqija jmur iqattagħhom fil-kampanja fl-Ingilterra fejn hemmhekk għandu bbażat in-negozju il-ġdid tiegħu. Intant fil-ġurnal Malta Today intqal li kemm Davies kif ukoll Saunders ftit għandhom idea tal-kontest Malti. Hemm ukoll il-biża li dawn qegħdin jimmiraw li jbidlu l-mudell tal-AirMalta għal dak tal-low cost airlines li jkun ifisser li ma jiġux aktar attirati lejn pajjiżna turisti ta' ċertu kalibru illi tant għandu bżonn pajjiżna.